Bħal f'kull applikazzjoni oħra, l-estensjoni tal-Power Station f'Dellimara kellha bżonn żewġ tipi ta' permessi biex tibda topera. Il-permess tal-ippjanar li diġà ħareġ u l-permess ambjentali. Dan tal-aħħar ser ikun deċiż fis-sessjoni ta' tnejn fejn wieħed mill-aktar punti relevanti ikun id-deċiżjoni dwar liema fuel ser jintuża biex topera l-Power Station. Il-bord tal-MEPA ser ikollu qudiemu l-għażla bejn jekk jintużax il-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jħammeġ u l-gasoil li jħammeġ 40% anqas. Dan it-tettal kien ħareġ mir-rapport tal-Animal ta' stess waqt l-Environmental Impact Assessment. Jidher li d-Direttorat tal-Ambjent ser ikun qed jissuġġerixxi li jinħareġ permess temporanju sa' Settembru 2012 fejn tingħata l-possibilità li jkun jista' jintuża kemm il-heavy fuel oil u l-gasoil. Imbagħad jerġgħu jsiru rakkomandazzjonijiet ġodda f'Settembru. Deċiżjoni li l-Kunsill Lokali ta' Marsaxlok ser ikun qed jopponi. F'dawn iċ-ċirkostanzi aħna nemmnu illi l-MEPA m'għandix għażla oħra li tmur għall-option ta' fuel l-inqas li jħammeġ, ġifieri għall-gasoil. Tantu hekk illi aħna batna wkoll il-ġimgħa li għaddiet protest ġudizzjarju lill-MEPA biex ninformawhom illi l-għażla bażikament se tkun jekk hux se jeksru l-liġi jew le. Il-pożizzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Marsaxlok qiegħda wkoll dikjarata fi protest ġudizzjarju li l-Kunsill ressaq kontra l-MEPA fil-jiem li għaddew. Fih jingħad li l-MEPA m'għandix għażla imma obbligu li tordna li l-Power Station taħdem bil-gasoil blan li Malta ma tiksirx id-Direttiva Ewropea dwar l-arja nadifa. Matul il-jum ta' tnejn il-MEPA ser tiddiskuti wkoll il-permess dwar il-bini taċ-ċmieni tal-Power Station il-ġdida. Imma l-Kunsill Lokali jirrimarka li l-bini taċ-ċmieni diġà ilu għaddej diversi xhur.